L-avukat ta' Nicolette Girshi ikkonferma ma' Net News li l-pulizija ma kellix bżonn il-kunsens ta' Girshi biex tipproċedi kontra l-allegat qattil tagħha Edward Johnston. Din id-dikjarazzjoni li saret mill-avukat Joseph Borda tmur kontra dak li qal il-kummissarju tal-pulizija Angelo Gaffa fil-konferenza li fija sejjaħ il-medja. Fil-matula prova jimplika li proċeduri kontra Johnston ma komplewx għax Girshi ma għamlitx ir-risk assessment. Li xujja li wara harassment report battalura d-dar. U tu din hija crime. Sawa li l-pulizija tista' tmexxi ex officio ma tridx il-rapport tal-vittma. Jiġifieri di li jiġi kummissar tal-pulizija u jgħid li di għamlet biex harassment report qisu biex xi ħaġa normali u ma jsir xejn. Dak huwa żball kbir. Il-pulizija meta jkollha r-rapport ta' harassment huwa crime ta' ex officio. Bħalma nagħmlu f'kull każ il-vittma intalbet biex tpoġġi għal risk assessment ma' risk assessors tal-appoġġ iżda insistiet li ma kienx qed tara li hija f'riskju u l-rapport tagħha kien ibbażat fuq insulti u fastidju. Risk assessment ma sarx. M'għandux bżonn il-kunsens tal-parti biex jipproċedi. Jiġifieri il-pulizija setgħu min jeddhom jieħdu passi. L-avukat Joseph Borda kompla jispjega kif Nicolette Girshi għamlet rapport mad-Dipartiment tal-Korp li ħsieb każijiet ta' violenza domestika, però il-pulizija ma għamlux risk assessment. Għall-investigaturi tagħna kif anka stabbilit il-vittma stess it was a low risk case. Għamlet il-rapport tal-pulizija u ma sarx risk assessment li determina li huwa low risk. Jekk isir risk assessment in the first place. Jekk ma jsirx assessment ma sarx tgħid li huwa low risk, di jista' jkun il-fl-opinjoni tal-pulizija low risk, ma nafx fejn ġiet tal-low risk. Il-pulizija min-naħa tagħhom qalu li ma jistgħu jagħmlu xejn għax Johnston ma kienx qiegħed Malta. Fil-fatt, serje ta' emails velati mit-Times of Malta konfermaw li l-pulizija ħallew lil Edward Johnston jgħaddihom biżmien sakemm spiċċa reġġeġi lura Malta u qatel lil Nicolette Girshi. L-emails li ġew ippubblikati jiksfu kif l-Irlandiż kien kontinwament jinjora l-komunikazzjoni mibgħuta mill-pulizija, tant li xi drabi spiċċa jgħidilhom li qiegħed Dubai biex ikompli ħoten u jgħeddet lill-pulizija biex jekk iridu jikkuntattjaw lill-Interpol. L-avukat Borda spjega kif il-każ ta' Nicolette Girshi mhux każ iżolat, imma fil-fatt hemm numru ta' nisa oħra li jkunu għamlu rapport ta' violenza domestika u dawn ir-rapporti idumu ma jiġu proċessati. Dan huwa nuqqas kbir fejn każijiet ta' domestic violence għax ikolli każijiet fejn isir risk assessment. Il-każ jiġi determinat low risk. Il-persuni meta jkun low risk ma jkollux il-qorti mill-ewwel ġiet l-ewwel qorti sena u nofs wara u ġieli sitwazzjoni tkun tan nies jgħixu fl-istess dar. Jiġifieri il-low risk joħroġ mill-assessment ta' social workers tal-appoġġ tal-pulizija. Jiġifieri s-sistema tħares kif tħares lejha għandha bżonn tiġi rivju waħda sew. Mistoqsi minn Net News jekk il-qraba ta' Nicolette Girshi hux se jifsu kawża kontra l-pulizija jew l-istat, l-avukat Borda qal li mhu qed jeskludi xejn. Tal-istatu ma eskludi xejn. Jiena ovvjament ħanatihom il-views tiegħi, però għadu kmieni biex nideterminaw x'pożizzjoni jieħdu familja bħalhom kisrin il-bjaħ kellim tal-oħta laqas wieħed titkellem kif il-kamra mortwarja. Jiġifieri għalissa huwa prematur li ngħidlek, però ovvjament ma neskludijiex. Intant il-qraba ta' Nicolette Girshi talbu biex dawk li se jattendu għal-funeral nhar is-sibt li ġej fis-santwarju Ħnina Divina fin-Naxxar fit-8:30 ta' filgħodu m'għandhomx jilbsu ħwejjeġ suwed hekk kif Nicolette kienet persuna vibranti u mimlija enerġija. Il-familja ta' Girshi qed titlob ukoll biex min jattendi jagħti donazzjoni lil Women for Women flok Bukket Fjuri.